fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, dawl tal-ġnus, l-imħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Kemm hu sabiħ tkun fid-dlam u tara xaq dawl. Jalla din iċ-ċelebrazzjoni għalina hawnhekk f'dan l-istantwarju u dawk li maqudin bil-mezzi soċjali inħallu id-dawl ta' Alla jasal għalina. Għax għandna bżonn dawl li hija l-verità u l-imħabba ta' Alla. Inkomplu nikkontemplaw il-misteru tal-miliet anke jekk għaddiet il-festa tal-Epifanija, però sal-żmien tal-Mamudija u dejjem żmien tal-miġġa tal-mulej fostna. Ejja anki hawnhekk illum nilqgħuh din l-Ewkaristija b'qalb safja. Narfu għalhekk ħtijietna u b'qalb niedma nitolbu maħfra. Mulej, int għandek id-dawl tal-verità. Mulej ħnina. Kristu, int il-kelma tal-ħajja. Kristu ħnina. Mulej, int l-imħabba u stem. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubitna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. L-udissa din nofruha għas-suffraġġju ta' Karmelu u Joseph Camilleri. Nitolbu. Dawwal qlubna mulej bid-dija tal-glorja tiegħek biex isaħħilna ngħaddu wiċċ il-ġid minn fost id-dlamijiet ta' din id-dinja u naslu fid-dawl ta' dejjem fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsalta fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżis, kull ma nitolbu naqilgħuh mingħand Alla. Għax qegħdin inżommu l-kmandamenti tiegħu u nagħmlu dak li jogħġob lilu. Dan hu l-kmandament tiegħu li nemmnu fl-isem ta' Ibnu Ġesu Kristu u nħobbu lil xulxin kif wissiena hu. Min iżomm il-kmandamenti tiegħu jammar f'Alla u Alla fih. B'hekk narfu li hu jammar fina bl-Ispirtu li hu tagħna. Eżis, mhux lil kull xorta ta' spirti għandkom temnu. L-ispirti stħarġuhom biex taraw ikunux ġejjin minn Alla. Għax kienu ħafna l-profeti folot li ħarġu fid-dinja. L-Ispirtu ta' Alla tarfuh b'dan. Kull spirtu li jistqar li Ġesu Kristu sar bniedem u minn Alla. U kull spirtu li ma jistqarx lil Ġesu mhuwiex minn Alla. Dan hu l-ispirtu tal-Antikrist li intom smajtu li għandu jiġi, anzi, minn issa stess ġa qiegħed fid-dinja. Intom ġejjin minn Alla u liedi u ġa għelibtuhom għax dak li hemm jammar fikom huwa akbar minn dak li hemm fid-dinja. Dawk huma mid-dinja għalhekk jitkellmu skont id-dinja u d-dinja lilhom tagħti widen. Aħna, iżda, ġejjin minn Alla. Mela min jaraf il-Alla jisma' lilna. U min mhuwiex minn Alla ma jatanix widen. Minn dan narfu liema hu l-Ispirtu tal-verità u liema hu l-Ispirtu tal-gideb. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Il-ġnus natik bwirtek,
il-ġus natik bwirklek. Irrid inxandar id-digrit tal-mulej u qalli, ibni int jien illum nissiltek. Itlobni u l-ġnus natik bwirtek u tru fl-art bi priża tiegħek. Il-ġnus natik bwirtek. U issa slaten, ifmu sewwa, twidbu, intom li taħkmu l-art. Aqdu lil-mulej bil-biża u bil-roda riġleħ busu. Il-ġnus natik bwirtek. Nqumu għal-kelma tal-Evanġelju. Ġesu xandar l-Evanġelju tas-Saltna u fejjaq kull xorta ta' Mart fost il-poplu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien, meta Ġesu sama li kienu arrestaw lil Ġwanni, warrab lejn il-Galilea. Telaq minn Nażaret u mar joqgħod Kafarnaum, qrib il-baħar fl-inħawi ta' Zebulun u Naftali. Biex hekk isseħħ dak li kien intqal permezz tal-profeta Eżajija meta qal: l-art ta' Zebulun u l-art ta' Naftali, it-triq tal-baħar, art lem mill-Ġurdan, Galilea tal-ġnus. Il-poplu li kien qiegħed fid-dlam ra dawl kbir. Dawk li kienu fl-art u d-del tal-mewt idda dawl għalihom. Minn dak iż-żmien Ġesu beda ixandar jgħid: indmu għax is-saltna ta' Smawiet waslet. U dar il-Galilea kollha jgħallem fis-sinagogi tagħhom, ixandar l-Vanġelu tas-Saltna u jfejjaq kull xorta ta' Mart u djufija fost il-poplu. Il-fama tiegħu xterdet minn Sirja kollha u bdew iġibulu kull min kellu xi hemm fuqu, dawk li kienu jbati b'xi marda jew ġieħ, il-maħmumin mix-xitan, il-morda tal-qamar u l-mifluġin u kienu jfejjhom. U bdew imorru warajh folor kbar tal-Galilea, mid-Dekapoli, minn Ġerusalem, mill-Ludija u mill-inħawi l-hemm mill-Ġurdan. Il-kelma tal-mulej. Il-profeti kienu ħabbru li l-Messija sa jkun id-dawl. U kif smajna fil-Vanġelu illi dak il-poplu kien qiegħed fid-dlam ra dawl kbir. Issa llum naħseb nistgħu ngħidu illi l-poplu llum probabbilment qiegħed fid-dlam u għandna bżonn tad-dawl. Għaliex neddan? Għaliex aħna l-insara nemmnu li Ġesu huwa d-dawl u nemmnu wkoll li Kristu ġie biex isalva il-ġenerazzjonijiet kollha, il-ġnus kollha, l-umanità kollha. Imma mhux kulħadd jaraf dan id-dawl tal-verità li Kristu ġibilna. Għax kien ħarsu bejnietna madwarna kemm hawn inkwiet u forsi biża' anke dan l-aħħar ġranet f'ċerti sitwazzjonijiet madwar id-dinja. Għaliex jiġġu dawn? Għax il-bniedem mhix dejjem
jagħti widen għall-verità ta' Alla, mhux dejjem jara id-dawl tal-verità li Kristu ġabilna. Forsi tgħiduli ma Kristu llum kif jista' jwassal id-dawl lil dawn il-bnedmin? Permezz tal-Knisja, permezz tal-preżenza tiegħu bħala il-ġisem mistiku li huwa l-Knisja. Jiġifieri aħna. Issa l-ewwel riflessjoni konkreta. Aħna illum fis-sitwazzjoni li din ngħixu inħossuna fid-dam jew fil-verità li ġabilna Ġesu Kristu? Għax kemm f'sitwazzjoni ta' dlam ta' forsi ma nafux fejn aħna, ma nifhmux ċerti sitwazzjonijiet u forsi noħduha kontra Alla. Jew inkella jidrilna li din sewwa u jkun tajjeb li naraw li nkunu sewwa, imma d-dawl jimxi bid-dritt bil-verità tiegħu. U aħna anke jekk inħossuna imdawlin minn din id-dawl tal-imħabba, irridu nimxu wara dan id-dawl. Smajna wkoll fl-ewwel qari x'inhu l-kmandament ta' Alla li San Ġwan fil-Vanġelu sejħilna. Għalina l-kmandament ta' Alla huwa temmen f'Ġesu Kristu u li tħobbu lil xulxin. U din hija ir-responsabilità ma ngħidx il-missjoni, għax il-missjoni xi kultant naħsbuha illi tal-qassisin jew missjonarji, eccetera. Imma ir-responsabilità ta' Kristu bħala dawl tal-ġnus tgħaddi permezz tagħna. Għax aħna l-insara imdawlin mill-fidi Ġesu Kristu, Alla sar bniedem u għammar fostna u għadu magħna u jibqa' magħna, aħna nkunu mdawlin kemm għalina nfusna u kemm għall-oħrajn. Għax dan il-kmandament temmen falla u Sant Wistin kien jgħid ħobb lill-Alla u għamel li trid. F'liema sens għamel li trid. Jekk tħobb lill-Alla, tagħmel dak li jrid Alla. Għax dak li jrid Alla huwa taġġid huwa tajjeb għall-bnedmin kollha. Li temmem Ġesu Kristu ifisser ukoll li timxu warajh. Wieħed mis-Santi Padri tal-Knisja tal-Antik, Sant Ignazju l-Antiokkja, il-Kristjani tiegħu kien jgħidilhom: tgħidux li intom insara, imma uru li intom insara bl-atteġġament b'ħajjitkom. Mhux hekk ukoll il-Knisja bdiet. L-ewwel insara x'in il-pagani kienu jarawhom, kienu jgħidu ara dawn kemm iħobbu lil xulxin. Illum meta jarna n-nies li ma jiġux l-Knisja, li forsi anke kontra l-Knisja, fina qegħdin jaraw li verament nemmnu fi Kristu għax inħobbu l-xulxin. U hawnhekk niftakar episodju tant żmien ilu meta kont fil-parroċċa Ruma, waqt home visits intqajt ma' ġuvni u għadna nitkellmu mbagħad semmejt lu għax ma tiġix il-Knisja. Għalli Dun Ġusepp, x'niġi nagħmel biex inkun bħal dik it-teacher tagħna li toqgħod hawnhekk f'dawn l-appartamenti li dejjem il-Knisja imma hija dik li taqla l-inkwiet bejnietna f'dan l-appartments. Għajtim nkexkex xen għalli hekk. U veru, għax kiet nafa din it-teacher, kienet verament tgħid li temmen imma kellha attaġġament biex naseġara ftit kattiv. Illi min ma kienx ikun skont l-idea tagħha kienet tgħid kontra tiegħu u l-bqija. U jien qed kif jista' jkun li nsara jkunu bħal din biex nġibu n-nies il-Knisja biex jemmnu fi Kristu. Allura żbieb, anki hawnhekk inħallu id-dawl tal-verità ta' Kristu li tasal permezz tal-Knisja, speċjalment katekesi u predikazzjoni u t-talim tal-isfijiet, biex aħna nkunu mdawlin fis-sitwazzjoni tagħna x'inhi biex naraw il-preżenza tal-Alla f'dik is-sitwazzjoni
għax irid toqgħod fostna, irid tagħtina d-dawl tal-verità, id-dawl li jaħlisna mill-ħakma tal-ħażen, mill-ħakma tal-biża'. Din hija l-fidi, temmen f'Ġesu Kristu u tħobb lil għajrek. Għax fl-aħħar mill-aħħar, hemmhekk naraw li nħobbu lil Alla, għax Ġesu jgħidilna wkoll f'parti mill-Vanġelu, kull ma tagħmlu ma' wieħed miż-żgħar tagħmluh miegħi. Ara x'responsabilità sabiħa, għaliex sabiħa, għax ngħixu fil-paċi. Meta aħna naċċettaw dawk il-persuni li huma fir-rib, illi ħafna drabi jistgħu wkoll ikun diffiċli ħafna, għax forsi kulħadd jaħsebha kif irid u ma jkunx hemm forsi mod biex taqbel, imma aħna li nkunu mdawlin mill-kelma, mill-verità tal-kelma tal-Alla, nistgħu inħobbu b'mod illi ngħixu faqda bejnietna. Għax fejn hemm Kristu smajna wkoll illum, Alla jiġi jammar fina. Għax min jobdi l-kelma tal-Alla isir amara ta' Alla. Biex hekk għamlet Marija, biex hekk jagħmlu l-qaddisin, biex hekk jagħmlu l-insara maturi. Jaċċettaw il-preżenza ta' Alla biex ikollhom dik il-qawwa li jagħtu xhieda ta' mħabba u ta' għaqda fejn ngħixu. Jalla id-dawl li l-bieraħ ċelebrajna wassal il-maġi biex jarfu l-Kristu, id-dawl tal-kelma tal-Alla llum jaslinna biex jagħtina l-kuraġġ nimxu l-qudiem bis-serjetà u b'dik il-verità u responsabilità bħala insara. Jalla il-mulejda jagħtina dejjem il-kuraġġ li nkunu dawl għalina nfusna u għall-oħrajn. Ħuti eżies, Alla idawwal bil-kelma u l-persuna ta' Ibn Ġesu li der quddiem id-dinja bħala il-feddej. Nitolbu għall-Knisja biex tiddawwal minn Kristu il-mulej u twassal il-bnedmin kollha għad-dawl tal-Vanġelu. Nitolbu. Għall-maxxejja tal-ġnus, speċjalment fejn hemm gwerer, violenzi u terrorizmu, biex jozzu il-ġustizzja u l-Isliem u jibnu dinja li fija l-bnedmin ineħħu kull differenza li tifridhom fuq bil-mibeda. Nitolbu. Għal dawk li tilfu il-fidi jew it-tama tagħhom fik, forsi anke minħabba n-nuqqas ta' verità ta' xhieda tajba min-naħa tagħna. Biex aħna ngħinuhom jerġgħu isibu d-dawl tal-Vanġelu bl-imġiba tajba tagħna b'imħabba bejnietna. Nitolbu. Għalina li nistqarru li Kristu bħala Alla u bniedem biex nadurawh bl-emejjel ta' mħabba tagħna lejn ħutna fil-bżonn. Nitolbu. Bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu, nitolbu għal benefatturi ħajjin u mejtin ta' dan is-santwarju, nitolbu mod partikolari għal dawk li fid-batija jew fid-dlam ta' ħajjithom jersqu lejn dan is-santwarju u jitolbuna nitolbu għalihom biex id-dawl tal-verità u tal-imħabba ta' Kristu jagħtihom il-kuraġġ li jbidlu ħajjithom. Nitolbu. Ir-rest ukoll it-tal personali tagħna. Missier, nitolbuk tilqa' dawn it-talbet tagħna għalina u għall-bnedmin kollha. Għaqadna aktar bħala aħwa fid-dawl ta' Ibnek Ġesu li der fostna, li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Permettuli talba bit-Taljan. Fratelli e sorelle, stiamo celebrando la luce di Cristo che ci ha portato con il mistero dell'incarnazione. Così come ha guidato i pastori, i re magi, per cercare e hanno trovato al Cristo, dia anche a noi la luce della verità perché possiamo trovare la gioia in te che sei amore. Preghiamo, nitolbu. Smada.
l-art ix-xogħol. Imbierek jint mulej Alla tal-ħolq kollu għax fit-tubita jtajtna dal-imbit li din nofrulek frotta dilja u xogħol bidem li minni siralina ix-xogħol tar-ruħ. Itolbu inti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Mister li jista' kollox. Il-qamulej dawn l-offerti tagħna li bijhom nagħmlu miegħek bidla glorjusa għax waqt li aħna nofrulek mill-frott li inti tatina, int tatina lilek innifsek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom nerfgħu qlubna l fuq niżukħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieret tas-sew mulej Mister Addis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodurek ħajr. Għax int dawwalt il-ġnus meta wrejthom lil Kristu il-misteru tas-salvazzjoni. U bid-dera ta' ibnek fostna bħala bniedem li jmut, int fejjaqtna bis-seħħ ġdid tal-ħajja tiegħu li qatt ma tintemm. Għalhekk mal-anġu qaddisin u l-bnedmin ta' rida tajba, intennu l-innu ta' glorja tiegħek u ngħidu bla għejda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, smawiet u l-art, il-glorja tiegħek. Osanna fil-oli ta' smawiet. Imbierek minn ġej fissem il-mulej. Osanna fil-oli ta' smawiet. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk li tolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dam ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ jibati ħal-ħobs ratt il-ħaj qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħaj tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' l-dejjem. Id-dem li jxerret għalikom għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dannu il-misteru tal-fidi inħabru l-metti. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-awmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodurek ħajra xogħġbok tilana hawn quddiemek biex ngħaduk. Miċċa kontani tolbu l-Ispirtu Sant li għadna f'ġisewijiet li inna nieħdu sehem il-ġisew id-dam ta' Kristu. Ftakar mulej fi Klisja tiegħek imxejda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljum, mal-Isqof Anton, mal-Ministru u l-poplu li jint ksib talik. Ftakar f'Karmelu u Joseph Camilleri li joġbok issejħilhom għal għandek minn din-dinja. Ftakar ukoll f'dak ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Daħħal il-mejtin kollha fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-kol nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi mqassom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom ifarruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġew glorja
għal dejjem ta' dejjem. Fiduċja u ferħ li tolbu kif jallimna Ġesu. Missirna li jinti fismawet, li tqaddes ismek, tiġi saltnatik, ikun li tritint kif is-sema jibda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubitna, bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la d-daħħalner fid-diġri iżda ħrisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba tijak il-paċi fi żminna, biex ikunu ħilsa dejjem midnu u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw elena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li għedt l-apostli tiegħek, inħallilkom islem nagħtikom islem tiegħi. La tħares lejn dubet tagħna, iżda lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslemu laqda li jint trid fija, int li tgħix u startan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi li xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarblu bihom ikun jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħarruf tal-Alla danu Ġesu id-dawl tal-ġlus. Dan il-ħaruf tal-Alla li jneħħi d-nubet tad-dinja. Ħejni naħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna għal-ħajja ta' dejjem.
u li bentalla sar bniedem. Gloria l-Misser li benu l-Spiritu Santu. Nitolbu. Atina nitolbuk mulej li ħajjitna titwetta dejjem iżjed bis-saħħa tal-misteri qaddisa li ċċelebrajna f'din l-Ewkaristi. Bi Kristu Sidna. Qabel nirċievu l-barka tal-aħħar, ngħidu flimkien talba lill-Madonna, tlitaba Marti l-Madonna, biex dak kollha li llum jiġu jżuru dan is-santwarju u dawk li tolbuna jitolbu għalihom, il-Madonna tagħtihom il-ħarsa tagħha ta' mħabba fuq is-sitwazzjoni u l-bżonnijiet tagħhom biex fiduċja jafdaw dejjem fil-preżenza tal-imħabba ta' Alla. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkintu fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftieħ Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkintu fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftieħ Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkintu fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftieħ Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarsek dejjem dawn fuqna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Sant. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba l kulħadd.